Il-Gvern permezz tal-Ministeru għal-Għawdex nieda żewġ skemi intiżi biex jinċentivaw is-settur turistiku f'Għawdex. L-ewwel skema hija dik sabiex tinċentiva lis-settur tal-akkomodazzjoni f'Għawdex biex jimraħ aktar lejn l-użu tal-promozzjoni diġitali li jkun wieħed konsistenti u professjonali. Lan huwa li permezz ta' dawn il-kampanji kemm għas-suq domestiku kif ukoll għal dak internazzjonali jiżdiedu l-iljili tat-turisti fil-Gżira ta' Tletolijiet. It-tieni skema hija dik sabiex il-Gżira ta' Għawdex tkun proġettata bħala destinazzjoni ideali għat-turiżmu sportiv u ta' avventura dan permezz tal-għadis, kayaking, cycling u rock climbing. Dawn l-iskemi tħabbru mill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri kif tenna li issa li s-settur turistiku qed jirkupra mill-pandemija u l-instabbilimenti qed jirrapportaw riżultat tajbin. Il-Gvern ħal opportunità sabiex jixpruna u jkompli itejjeb is-settur turistiku f'Għawdex. Dan propju sabiex daw kollha li jżuru din il-gżira b'mod partikolari għal dan il-għan iħorġu sodisfatti u nollu wkoll il-livell li l-operaturi għawċin ikun qegħdin joffru l daw kollha li jżuru din il-gżira.